Numru ta' volontiera qed iħejju container ta' 40 pit li se jieħu diversi affarijiet ta' użu għall-Ukreni li kellhom jitilqu minn djarhom kaġun tal-gwerra f'pajjiżhom. Dan se jkun it-tieni container li se jintbagħat. F'maħżen fiż-Żejtun assistejna għal preparazzjoni tal-istiġillar ta' kaxxi biex fis-sigħat li ġejjin l-affarijiet li nġabru minn Malta iħallu pajjiżna lejn l-Ukrajna. B'riżultat ta' solidarjetà ta' ħafna Maltin u barranin f'pajjiżna, dan il-maħżen laqa' fih ammonti kbar ta' donazzjonijiet ta' oġġetti li jvarjaw minn logħob tfal u prodotti sanitarji sa ikel u ħwejjeġ. L-oġġetti intlaqgħu f'dan il-maħżen wara li kienu eluf ta' individwi u kumpaniji li pparteċipaw f'din l-inizjattiva nobbli u offrew oġġetti jew servizzi biex tkun tista' tingħata din l-għajnuna. Hawnhekk l-oġġetti qed jiġu separati biex jiġi assigurat li dak kollu li jittieħed barra minn xtutna ikun ta' kwalità tajba. Barra minn hekk ir-refuġjati Ukreni li waslu pajjiżna kkawża tal-gwerra għandhom iċ-ċans li jmorru u jieħdu oġġetti ta' bżonn biex ikomplu bil-ħajja ta' kuljum bl-inqas effetti negattivi possibbli. Dan wara li l-maġġoranza tagħhom ħallew pajjiżhom ta' fuqhom senduqhom. Mart il-President ta' Malta, is-Sinjura Mirjam Vella, kienet iltaqet mal-volontiera u r-refuġjati li kienu qegħdin fil-maħżen waqt li kienet jintela l-ewwel container. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge ukoll żar il-post fejn iltaqa' ma' dawk preżenti li qasmu miegħu l-esperjenzi li għaddejjin minnhom l-eżiż tagħhom. Din l-operazzjoni tagħmel parti miċ-ċentru għall kriżi umanitarja fl-Ukrajna li qed jikkoordina ħidma sfiqa f'bosta pajjiżi sabiex id-donazzjonijiet u l-għajnuna mogħtija ta' salant dawk l-aktar li għandhom bżonna. Intant żewġ refuġjati Ukreni li ġew f'pajjiżna kkawża tal-gwerra u li qegħdin jagħtu semhom fid-distribuzzjoni tad-donazzjonijiet spjegawlna kif qed jaħdem dan iċ-ċentru filwaqt li rringrazzjaw is-solidarjetà tal-Maltin. Many people, Maltese people, make support and take food, take clothes, take furniture for baby. And I speak with many people, and these people pray and worried about Ukrainian people. I will not stop and I will continue to say for all the Maltese big thanks about how they support the Ukrainian, what they're doing for us, how many times they came to our house to bring the donation and they was hug me and crying with me, and like this they giving too much power for me. Anna Sjurma li hija l-Konslu Onorarju għall-Ukrajna f'Malta spjegat il-ħidma li ċ-ċentru għall-kriżi umanitarja fl-Ukrajna apparti fit-taqsim tal-oġġetti. Sjurma stqarret kif fil-bidu tal-konflitt kienu posta dawk il-Maltin li saħansitra għażlu li joffru l-appartamenti tagħhom sabiex jipprovdu saqaf fuq dawn il-persuni. Hija qalet ukoll kif ftit tarjiem wara li lejn l-aħħar ta' frar bdiet l-invażjoni tar-Russja ġie mwaqqaf tim kbir ta' volontiera. We managed to make a big team, like for few days, for 2 or 3 days. We managed to find a big team of volunteers, and we managed to put these volunteers to the airport, to the White House, crisis center, call center in behalf of the Ukrainian consulate, which is in our office. Fil-fatt uħud mill-volontiera għenu refuġjati Ukreni li waslu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u oħrajn assistew fiċ-ċentru li laqa' fih telefonati biex jen li refuġjati jsibu posthom hawn Malta.